Madwar 70 benefiċjarju se jibbenefikaw minn madwar 9 miljun euro fondi għal proġetti li għaw taħt il-programmi Ewropej, Erasmus Plus u l-Korp Ewropew ta' Solidarjetà. Dan itqal waqt ċerimonja tal-għoti ta' ċertifikati lil bosta benefiċjarji b'rikonoxximent għal proġetti f'diversi oqsma fosthom dak edukattiv. Aktar minn 5 miljun euro mill-fondi se jintużaw għal mobilità tal-individwi, waqt li kważi 4 miljun euro se jmorru għal proġetti ta' sħubija strateġika li se tiffoka fuq il-bilanċ ta' prattiċi tajbin u innovazzjoni. Intant 74,000 euro se jmorru għal riforma politika. L-allima fl-Iskola Nazzjonali tal-Isport Abigail Barbara u Martin Ebejer qalu li grazzi għal fondi mill-programm Erasmus Plus kellhom iċ-ċans isifru biex jitħarġu fil-professjoni tagħhom. Aħna l-kors kien fuq stress management u well-being, jiġifieri kellna numru ta' lectures u sessions fuq hekk kif ilhom il-ġurnata l-allim jista' bil-istress li għandu fix-xogħol tiegħu bħal kulħadd għandu l-istress tiegħu kif nistgħu nelbuh u x'nistgħu nużaw. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li matul din is-sena biss madwar 5,500 Malti li jinkludu studenti, għalliema u anke ħaddiema maż-żgħażagħ se jibbenefikaw minn Erasmus Plus u l-programm tal-Korp Ewropew ta' Solidarjetà. Se nkun qed inqasmu madwar 10 miljun euro ta' fondi Ewropej bħala grants se imorru għal żgħażagħ, studenti, edukaturi, għalliema illi jmismu diversi oqsma partikolari. Jien nemmen din hija sejħilha l-Erasmus Generation illi għandha prioritajiet tagħha, għandha viżjoni għal pajjiż u nemmen illi b'dawn il-proġetti li ħajattendu se jkollhom l-opportunitajiet imma wkoll l-għodot neċessarji biex jgħinuhom f'ħajjithom imma wkoll jgħinuna nibdlu il-pajjiżna. Huwa faħħar lil dawn il-parteċipanti għas-sem tagħhom u sostna li l-Gvern qed jaħdem flimkien mal-Kummissjoni Ewropea sabiex fl-2020 jirdoppjaw il-fondi tal-Erasmus Plus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.